Fit-tieni kwart ta' din is-sena l-ekonomija Maltija komplet tikber b'rata qawwija hekk kif reġistrat żieda ta' 4.5%. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn ħareġ il-prodott domestiku gross ammonta għal iżjed minn 6.5 biljun euro. Dan ifisser żieda aktar minn 400 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Minn dawn iċ-ċifri uffiċjali toħroġ ukoll l-attività ekonomika pożittiva f'diversi setturi lokali. F'dan l-istess perjodu ta' 3 xhur, iċ-ċifri tal-NSO Euro tkabbir kien sostnut l-aktar mis-settur tas-servizzi. L-aktar li reġistraw tkabbir sinifikanti kienu dawk tal-attivitajiet finanzjarji u tal-assigurazzjoni b'aktar minn 12% tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni b'9.2% u l-attivitajiet professjonali xjentifiċi u tekniċi b'7.5%. Kif kien qed jiġri għal żmien twil issa tal-itkabbir u ferm aqwa minn dak irreġistrat fil-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif il-medja tkabbir Ewropew għall-istess perjodu ta' April-Ġunju li għaddew kienet biss ta' 0.5% skont il-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea.